Għall-ewwel darba f'Malta membri tal-Scouts Maltin flimkien ma' membri oħra mill-Ġermanja u mill-Portugal inġabru fil-Parlament fejn espremew il-valuri tal-Scouts f'pajjiżi Ewropej. Huma saħħu li hemm bżonn iktar volontarjat biex jissapportjaw l-Scouts li qegħdin itellgħu in-nies stada bħala mexxejja bl-aħjar valuri. Il-Chief Commissioner tal-Scouts f'pajjiżna, Anton Pisani, tkellem magħna dwar l-importanza tal-Scouts madwar id-dinja kollha. L-Scouts Malta u barra minn Malta hija waħda mill-ikbar movimenti taż-żgħażagħ madwar id-dinja u hija ħaġa li l-Scouts bħala Maltin u bħala barranin ngħinu biex inkunu iktar proattivi fis-soċjetà tal-lum. Żewġ membri mill-Ġermanja u l-Portugal qalu li fost il-valuri li jagħtu gruppi tal-Scouts hemm lajnuna lil membri biex jerbu l-isfidi li jaffaċċjaw. Huma espremew b'mod speċjali l-esperjenza sabiħa tagħhom f'Malta wara li f'pajjiżna kien hawn il-Meġġem Malta 2018. Meġġem laqa f'Malta iktar minn 1600 scout u guide minn 21 pajjiż minn madwar id-dinja bilan li jkun hawn skambju ta' ħbiberija u għarfien ta' kulturi differenti. Net News kellem ma' wieħed mill-membri mill-Portugal li qalilna iktar dwar l-esperjenza tagħhom f'Malta. A very good experience. It's my first time in Malta, and we were invited by the Maltese Association, the Scout Maltese Association. It is very good for our little scouts. Is a fantastic experience, yes. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar iż-żgħażagħ Rajin Kalluż fejn esprima l-importanza li l-Parlament jieħu f'konsiderazzjoni dak kollu li ntqal minn membri tal-Scouts. Jiena minn naħa tiegħi irrikonoxxejt l-irwol importanti li l-ġenituri jibgħatu tfal tagħhom fil-moviment tal-Scouts jew tal-Girl Guides għaliex hemmhekk it-tfal ikollhom opportunità, ikollhom ħiliet ġodda illi forsi mhux dejjem jistgħu jiksbuhom mill-iskola, però ħiliet illi jagħmluk iktar tħobb lill-soċjetà tiegħek, tagħder għal minnu batut, taħdem f'tim u ħafna affarijiet oħrajn illi huma importanti jekk aħna rrid ikollna ċittadini f'soċjetà b'saħħitha. L-Scouts ilhom li bdew madwar id-dinja mill-1907 biex jgħallmu l-membri tagħhom li l-età tagħhom tvarja bejn it-13 u 30 sena biex jgħixu fil-paċi mal-oħrajn. Huma b'mod speċjali jgħallmu valuri li wieħed ma jħux mill-iskola biex fl-aħħar mill-aħħar jisilgħu ċittadini tajbin u jbidlu d-dinja għall-aħjar.